Uffiċjal tas-sigurtà qrib ħafna tal-kap nazzjonalista Adrian Delija imbotta u rema 4 persuni it-taraġġ tal-istudju ta' Xarabank. Dan l-argument imqanqal beda wara li Adrian Delija reġa' ħamiegħu grupp ta' nies li x-xogħol tagħhom kien li jintimidaw u jfixklu lil kull min ma jaqbilx mal-kap. F'Xarabank dawn in-nies qrib Delija bdew joffendu lis-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri mal-mument li beda jitkellem u minn hemm il-quddiem in-nies li ħa Delija infexxew f'tajjir. Dan mhux biss lejn Xkembri iżda wkoll lejn qraba tiegħu li kienu mal-pubbliku tiegħu fl-udjenza. Fost dawn in-nies li fix-xhur li għaddew kienu ġew deskritti bħala Delija's Underworld kien hemm Terence Chantar, raġel li huwa qrib ħafna ta' Delija stess. Filmat miġbut mis-sala ta' Xarabank juri lil Chantar jimbotta 4 persuni it-taraġġ wara li jurew dispjaċir għal kliem aħdar li kien qed jingħad fil-konfront tas-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri. Din ma kienx l-ewwel darba li Chantar xellef difru mal-ġustizzja hekk kif l-2015 kien tressa l-qorti akkużat li provoka ġlieda f'logħba taħraq bejn Birkirkara u Hibernians. Dak iż-żmien Delija kien għadu president tal-klabb ta' Birkirkara. Dakinhar tal-inċident huwa kien tressa l-qorti akkużat ukoll li instiga grupp ta' persuni wettqu rejat, invada l-ground, mar kontra l-ordnijiet tal-pulizija u li kien riċediv. Il-filmati li tella fuq Facebook Silvio Xkembri juru wkoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pooley f'nofs il-marmalja ta' nazzjonalisti kollha qrib tal-kap Adrian Delija. Din mhix l-ewwel darba li nġibdet l-attenzjoni għan-nies li qed ikun imdawwar bihom Adrian Delija. Dwarhom kienet tikteb il-blogger Defni Caruana Galizja li kienet spiċċat medda mill-istess nies imdawra ma' Adrian Delija. Dan il-filmat skredita wkoll il-Kamra tal-Aħbarijiet Nazzjonalista fejn pruvat timplika lis-Sindku ta' Ħalluqa li huwa missier is-Segretarju Parlamentari Xkembri instiga l-ġlieda hu. Madankollu din l-allegazzjoni ġiet imkitba ċaru tont hekk kif il-filmati juru lis-Sindku bil-qiegħda f'postu waqt li Terence Chantar kienet jarmi lin-nies minn fuq is-siġġijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.